Il-Bord tal-Awtorità Maltija Riżorsi approva l-permess ambjentali l-IPPC għall-impjant il-ġdid ta' Dellimara. Id-deċiżjoni tfisser ukoll li minn barra l-impjant il-ġdid tal-LNG se tibda titħaddem bil-gass ukoll il-power station magħrufa bħala l-BWSC. Għal pajjiżna l-użu tal-heavy fuel oil se jsir ħaġa tal-imoddi. B'vot ta' 8 favur wieħed kontra, il-Bord ħad deċiżjoni storika għaliex pajjiżna se jibda juża sors ta' enerġija nadif fil-ġenerazzjoni tal-elettriku tiegħu. L-uniku vot kontra kien ta' Marija Attard li fil-Bord tirrappreżenta lil Partit Nazzjonalista. Alan Dejdun, ir-rappreżentant tal-qdiet ambjentali, ivvota favur. Id-deċiżjoni ntlaqet b'ferħ mill-pubbliku preżenti wara smigħ pubbliku li dam għaddej madwar 8 sigħat. Sigħat li matulhom reġgħu kienu ppreżentati dokumenti tekniċi li wrew kif l-impjant jaħdem bil-gass se jkun ta' benefiċċju għar residenti ta' Marsaxlokk u l-madwar. L-uniku vuċijiet negattivi reġgħu kienu dawk ta' rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista, immexxija mill-President tal-Eżekuttiv Anne Fenech li waħedha għamlet siegħa ta' diskors negattiv. Mi ideja tajba xejn li dik ir-risposta actually mhix ir-risposta tajba. Wrong. Mhux minnu. Aħna ngħidulhom le. Mela qas irrid nemmen li qed nisma' dawn l-affarijiet. Jista' jekk jogħġbu xi ħadd jgħidilna kif dal-vapur ser joħroġ minn hemmhekk. Il-maġġoranza tar-rapporti kemm mill-operaturi u kemm mill-awtoritajiet indipendenti reġgħu semmew il-benefiċċji li se jkun hemm bil-qalba l-gass. Fost oħrajn se jitwaqqaf għal kollox it-trab fl-arja li jfisser 3500 tunnellata skart kull sena. Bi grafiċi dettaljati u pjanti murija fil-preżentazzjoni, rappreżentant ta' Transport Malta tkellem dwar 3 studji li huma marbutin mal-FSU, it-tanker li hemm sorġut f'Marsaxlokk u l-vapur li se jġib l-LNG medja ta' darba kull 8 ġimgħat. F'kull każ intqal li r-riski huma baxxi ħafna. Għaliex mill-manuvri li jsiru meta jingħata l-LNG l-kaptan ikun assistit minn 2 piloti oħra u minn 4 tugboats. Spjega kif mill-laqgħa ta' konsultazzjoni ftit ġimgħat ilu kompla jinkiseb tarif importanti. Waslet ukoll iċ-ċertifikazzjoni minn Bureau Veritas, ġganti internazzjonali fiċ-ċertifikazzjoni li juried li kemm il-vapur u anki il-ġetti għandhom l-ogħla standards. Jacques Dinsda, rappreżentant ta' Bermi Armada li bnew il-vapur, ikkonferma dan ukoll. The storm ring system is approved and a running system. We've used it actually about 5-6 times till now in various testing modes and all. Transport Malta has been kept abreast of what is being done. Tal-protezzjoni ċivili tkellmu dwar kif ħejjew huma għal din ir-realtà ġdida u għas-sigurtà tal-LNG. Fil-waqt li jingħata elenku dettaljat, l-Aġent Direttur Emanuel Bsajla xejjen għal kollox rapporti li kien hemm xi ħabi. Hemm raġuni għal kull deċiżjoni. Dan mhux l-ewwel koma sajt għalina, hawn Malta hawn 11 il-koma sajt, f'kollha nagħmlu t-taħriġ u f'kollha aħna nieħdu il-każ b'serjetà u f'kollha nagħmlu l-updates illi jkun hemm bżonn fl-external emergency plan. U għaliex maħniex ngħidu jevakwaw lin-nies. Għax il-isħaba ma tilħaq qatt Marsaxlokk. Mis-safety reports li għamilna, mhux aħna minnihom, il-kumpanija Falk, iġibni apposta, qatt ma tgħidilna li fl-iktar xenarju ibes li jista' jkun hawn il-cloud ma tilħaq Marsaxlokk. Ma m'għandniex għalfejn noqogħdu nallarmaw il-poplu ta' Marsaxlokk biex joħorġu. Min-naħa l-oħra, x-xewqa tal-maġġoranza tar-residenti miġbura kienet espressa mis-Sindku ta' Birżebbuġa. Huwa fuq il-kuxjanza tagħkom illi ma tħarrux kif qal xi ħadd qabli kwota dik il-fabrika tal-kanċer. Il-power station ta' Dellimara hija fabrika tal-kanċer. Mela jew ħalli fuq il-kuxjanza tagħkom ma jkollkom xejn u lin-nies ta' Birżebbuġa ittuhom arja nadifa, arja safja. Lejn tmiem l-interventi mill-pubbliku spikka intervent ta' raġel li jgħix fin-nofsinhar ta' Malta u li qal li jaħdem bħala health scientist. Ġurnata diskussjoni, eluf ta' paġni f'rapporti u deċiżjoni ġabarhom f'paragrafu. Meta ġie introdott il-heavy fuel oil għal power plant ta' Malta, madwar id-dinja diġà kien obsolete l-użu tal-heavy fuel oil għal power plants nazzjonali. U ġifieri intom, sinjuri, fejn kontu biex tipprotestaw fuq l-impatt fuq is-saħħa li kien hemm. Għax kien ġie obsolete minħabba l-impatt fuq is-saħħa. Bħala health scientist mir-riċerka li għamilt, jekk ikolli nażel bejn ir-residues u l-byproducts tal-gass
kontra tal-heavy fuel oil, hands down, laset tal-gas.